Il-Ministeru tal-Edukazzjoni wasal f'pika u tattika infantili. Hekk sostniet l-Unjen tal-Għalliema meta protestat bil-qawwi għall-aġir tal-Ministeru mmexxi minn Ġustin Caruana fejn żvelat illi il-laptops il-ġodda l-edukaturi tal-iskejjel tal-Istat ilhom illi waslu minn Diċembru li għadda bil-Ministeru għadu ma qassam l-ebda wieħed minnhom. L-MUT sostniet li din it-tattika qed issir sinonima ħafna mad-deċiżjonijiet li qed jittieħdu u insistiet li din il-pika qed issarraf f'sitwazzjonijiet varji fejn edukaturi m'għandhomx biex jaħdmu jew inkella qed jillapazzaw b'apparat li issa għadda żmienu u m'għadux jista' jaqdi l-ħtiġijiet tat-tagħlim tal-lum. L-Unjen insistiet li din il-pika żejda fl-aħħar mill-aħħar qed twassal għal fatt li l-għalliema u l-istudenti magħhom qed ibatu għal xejn. Għalaqstant l-MUT tat ultimatum lill-Ministru Ġustin Caruana illi jekk sa nhar il-ħamis 18 ta' frar ma tkunx provduta l-iskeda ta' tqassim tal-laptops u din tkun ta' sodisfazzjon għall-Unjen, l-MUT ser tkun qed tordna azzjonijiet industrijali fis-settur.